Wara tant dibatija il-ġisem dajjef ta' Ziam, ċkejken ta' sentejn, tilef il-battalja mal-mewt. Għalkemm ir-ruħ safja tiegħu żgur li tajret rebbieħa s-saħħar il-ġenna blajnejn jixelu id-daħka innoċenti li dejjem kien jilbes fuq wiċċu. Dan is-sentiment espress mill-qraba ta' Ziam li 14 jum ieħor kien se jiċċelebra 3 snin mit-twelid tiegħu. Tul il-ħajja qasira tiegħu iċ-ċkejken ħabbat wiċċu mal-imrar tal-ħajja ikkawżat minn kundizzjoni rari li taffettwa lit-tfal. Meta konna tkellimna ma' missieru Justin sena ilu, kien qal li saru jafu bil-kundizzjoni meta ommu marret tagħmillu testijiet għal meninġite. Meta t-tabib qalilha biex tagħmel iżjed testijiet, qalba għamlet tikk. Għal inti għamillu testijiet għal mbagħad nitkellmu għarax mingħajr testijiet ma tistax titkellem. U dak il-ħin ġa xokk. Mela m'għandu xejn li insomma morna minnu l-testijiet, batuna l-isptar u kien hekk, kienet li hija di s-sindrom li għandu. Wara trappjant tal-mudullun u 17 ġimgħa maqful ġo kamra fi Newcastle, irriżulta li kull ġimagħtejn kien ħajġi bżonn magna speċjalizzata li minna f'Malta m'hawnx. Allura ċkejken kellu jibqa' tilgħu nieżel għall-kura l-Ingilterra. Sitwazzjoni li ġabet skariġġ u tbatija kbira għall-ġenituri. Ifsaw, imma tkun sod, għat-tfal tiegħek tagħmel kollox. Ziam kien fidejn il-mara li tagħtu l-ħajja meta ħa l-aħħar nifs ta' ħajtu, f'minuta li ommu qalet li qatt mi se tinsa. Patrideo De Bono, il-kuġin Tom Ziam, għalkemm maħsud u mnikket bl-aħbar, qal li Ziam irnexxielu idawwar disgrazzja fi grazzja. Kienet disgrazzja għal mod kif ġrat u fl-aħħar mill-aħħar ukoll għal mod kif spiċċat. Imma mbagħad kienet grazzja għalihom għax naħseb flimkien bħala familja wkoll ingħaqdu ħafna iktar flimkien u naħseb Ziam fil-familja kollha għamel ħafna mirakli żgħar. Kien frott l-imħabba li kien imdawwar biha li Ziam baqa' jiġġieled. Dan ma jnaqqas xejn mill-passjoni kbira li kien għaddej minnha fl-aħħar xhur bi problemi kbar fil-kliewi u fil-fwiet. L-ikbar disgrazzja għalhom hija li tara l xatt minnu li qiegħda jmut. Imma kienet tant ħobbu, tant ratu jibati u tant ratu għaddej minn sagrifiċċji tat-tifel li paspeċ għalt li t-tifel għajjen, għalt li ġismu diġà juri li qed jgħejja u li xeba jiġġieled u għalt li jien kważi nħossni egoista nitlob li l-bambina ħallihu li paspeċi. Ziam issa huwa Anġlu fis-Sema, tifel li għalkemm għadda minn dbatija kbira dejjem ġard bis-sima li titrasmetti t-togħma u l-kuraġġ fost dawk li ltaqa' magħhom fil-ħajja tiegħu. Ħajja li ntemmet kmieni wisq.